Bil-kelma tajba toħroġ il-far mit-toqba, jgħid il-miklem Malti. U tassew biftit ħlewwa nistgħu nħeġġu iżjed li tfal tagħna biex jaqraw. Uħud miċkejknin tagħna jsibu bosta sfidi biex jaqraw iżda il-programm tal-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu joffri bażi soda għal qari. Il-programm bl-isem ta' Reading Recovery huwa maħsub għal studenti ta' 5 snin jew ftit iżjed li jkunu għadhom ma talmux jaqraw sew. Il-programm jgħin lil dawn l-istudenti jilħqu l-livell tal-qari mistenni minnhom f'20 ġimgħa. Żewġ titfal mill-iskola primarja taż-Żurriq tkellmu dwar kemm dan il-programm kien utli għalihom, fejn issa il-ktieb sar l-akbar ħabib tagħhom. Meta jien mort ir-Reading Recovery ħossejtni ħafna aħjar biex naqra. Ġobni Reading Recovery għax ħadd ħafna gost li ttallimt affarijiet ġodda. Is-sessjonijiet tal-programm saru b'mod individwali nofsija kuljum minn għalliema mħarġa apposta f'din il-metodoloġija miċ-Ċentru Internazzjonali tal-Litterizmu fl-Università ta' Londra. Ir-riċerka tajt li interventi bikrija mfassla bil-galbu huma effettivi biex inaqsu bil-kbir lat ta' studenti li jsibuha bitqila jaqraw u jiktbu. Aħna kburin ħafna b'dawn it-tfal, rebħu kompetizzjonijiet tal-qari u kien hemm min ukoll rebaħ kompetizzjoni tal-kitba. Intant il-Ministru għall-Edukazzjoni Evarist Bartolo qassam kupuni bħala rigal lil 4 studenti ta' 6 snin li fis-sena skolastika li għaddiet għamlu l-programm Reading Recovery ta' Malta u rebħu premji f'kompetizzjonijiet Ewropej tal-qari. Il-Kompetizzjoni Ewropea tal-qari hija ġimgħa ċelebrazzjoni li fiha tfal jesibixxu xogħlijiet tal-qari u l-kitba li għenhuhom iħarsu lejn dawn il-ħiliet bħala fejjieda għall-mixja edukattiva tagħhom. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.